Jiena George Camilleri, wieħed mill-ħaddiema fil-familja fil-kumpanija tal-familja Ramla Valley. Hawnhekk nipproduċu żejt ta' żebbuġa kif ukoll għandna prodotti oħra li nipproduċu minn affarijiet li jinkabru ġewwa r-Rabatana hawnhekk, ġewwa l-wirt tar-Ramla. Bażikament, kull prodott li aħna nipproċessaw jiġi mkabbar minnha hawnhekk on premises. Ma jeħtux third parties, jiġifieri prodotti oħra minn ħadd oħra aħna ma nixtru biex nżommu kwalità kemm jista' jkun għolja. Bażikament, iż-żejt ta' żebbuġa tagħna issa nista' ngħid li jiġi rikonoxxut madwar id-dinja, s'issa rbaħna 6 medalji kompetizzjonijiet internazzjonali madwar id-dinja, diversi ċertifikati, ġejna mniżlin kemm il-darba fuq Evo Guides internazzjonali u b'dan għamilna mod li isem Għawdex u Malta tagħna jkunu fuq il-mappa fejn jieħdu prodotti li huma ta' kwalità. Min-naħa ta' aġenzija l-Malta Food Agency dejjem sibt is-support li kien hemm bżonn. Kull meta ħabbatt il-bieb dejjem fetħuli, dejjem għenuni u dejjem sibt l-għajnuna li kelli bżonn. Ramla Valley per se bdiet 2015 uffiċjalment, però jien nista' ngħid li niġi seba' ġenerazzjoni ta' familja ta' bdiewa li dejjem ħadmu f'dan ir-raba u s-saġelu tar-raba. Minn 2015 l-għaw, irnexxielna nġibu diversi medalji kif qed naraw hawnhekk. Bdejna fi-2016 ħadna l-ewwel medalja silver minn kompetizzjoni internazzjonali DIOC International Volleyball Contest. Konna Ministerios bħal xerba mit-kompetitur. Sakemm wasalna sal-aħħar rġajna ħadna medalja oħra 2024, dis-sena ġifieri ħadna medalja silver oħra. In the meantime, 2013 Ingilterra ħadna bronz, imma sfortunatament kienu kisruna l-fliexken, imma ħadna bronz xorta, nexxina neħdu bronz xorta, ħadna medalja ħabda fi-2019 ġewwa l-Italja u diversi medalji oħra tul is-snin. Certifications kellna diversi bħala high quality u premium, bħala fejn jidħol iż-żejt ta' żebbuġa u l-affarijiet l-oħra li nipproduċu kif qedtilkom nippruvaw li nkunu kemm jista' jkun ġenwini fuq riċetti li kienet tagħmel in-nanna tagħna stess hawnhekk propju f'dan il-post stess. Nixtieq minn hawn nirringrazzja lill-Malta Food Agency li ġew sabu l-ħin biex jiġu jkomplu jtuna s-support u fl-istess ħin jagħmlu mezz li dak li hu lokali jibqa' b'saħħtu u jibqa' mixi dejjem il-qudiem.